Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija ikkonferma l-qasma interna fih dan il-Partit Nazzjonalista dwar l-emendi proposti għal-liġi tal-IVF. F'intervista fuq ir-radju tal-Partit Nazzjonalista, Dr. Delija ġie mistoqsi diversi drabi dwar x'pożizzjoni ħajjieħu l-Partit Nazzjonalista dwar din il-liġi. Konsegwenza tal-qasma kbira li għandu fil-grupp parlamentari, dovuta l-aktar għan nuqqas ta' tmexxija tiegħu li jikkonvinċi u jġib lid-deputati kollha warajh, il-Partit Nazzjonalista spiċċa donnu qasba jxejjer marriħ, bla pożizzjoni quddiem kwistjoni ta' prinċipji. It-twemmin tal-Partit Nazzjonalista ħajkun qiegħed jiġi iddikjarat anka wara dik il-laqgħa tal-Eżekuttiv b'mod ċaru kristallin. Fil-fatt huwa qal li beħsiebu jagħti vot ħieles lid-deputati nazzjonalisti meta jiġu biex jivvutaw dwar l-emendi li se jidħlu mal-liġi eżistenti tal-2012 u li tinkludi diġà l-ifriżar tal-embrjuni. Emendi li se jgħinu wkoll biex aktar koppji u nisa jkollhom possibilità akbar li jsiru ġenituri bit-trattament tal-IVF. Għatiena nagħti free vote u hekk ħanagħmel. Mistoqsija għal darb'oħra dwar x'pożizzjoni se jieħu fuq l-emendi fil-liġi tal-IVF. Dr. Delija saħansitra qal li kieku jista' jitlob lill gvern waqqaf il-liġi. Jiena kieku huwa possibbli nagħmel appell il-gvern minnu fih illi waqqaf din liġi minnu fih. Tul intervista l-Kap Nazzjonalista attakka l-emendi proposti fil-liġi tal-IVF. Qal li din il-liġi tqabdu l-bart u kawża tagħha ma jistax jorqod bil-lejl. Tqabdek il-bart tara. Għall-ewwel darba li qed fil-politika ma nistax norqod bil-lejl. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li l-Gvern għandu mandat biex ibiddel il-liġi tal-IVF. Qal li din kwistjoni ta' prinċipju u għalhekk il-Grupp Parlamentari Laburista u maqut kollu kemmu wara l-bidliet proposti. Il-Partit Laburista fisser li huwa fatt sfortunat li l-Oppożizzjoni m'għandix pożizzjoni ċara dwar prinċipji bħal dak tal-ugwaljanza li suppost ivvutat għalih meta vvutat għall proposta tal-Gvern dwar żwieġ indaqs. Żied li wieħed ma jistax ikun insensittiv lejn persuni bi problemi ta' infertilità u jgħid li m'hemmx għaġla biex isiru l-bidliet. Il-Partit Laburista qal li qed iħares il-quddiem biex dawn il-bidliet jiġu diskussi u jitwettqu u mill-ġdid il-poplu jara min lest jieħu deċiżjonijiet bla ma jfarfar fil-mument tal-prova.